Iċ-ċelebrant tal-Qudiesa tal-lejla huwa r-rettur tas-Santwarju Don Gerald Boħaġar. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Sejrin nofru kif namlu kull nar ta' Sibt dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għal benefatturi ħajjin u mejtin kif ukoll skont l-intenzjonijiet li ntefgħu fih dan il-Madonna ta' Pino. Però l-lejla partikolarment nixtieq li nofru anke dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għal benefattur kbir tas-Santwarju ta' Pino. Propju l-ħadd li għadda il-mulej sejjaħ għal ħdanu lil Edward de Pasquale. Żgur li ħafna minnkom tiftakruh hawnhekk għadda biss il-fuq minn 40 sena jaqdi u jservi u jgħin għal dak kollu li kien meħtieġ f'dan is-santwarju għażiż. Għalih kienet it-tieni dar. Il-familja tiegħu imbagħad is-santwarju ta' Pino. U għalhekk nixtieq jiena ċert li żgur il-Madonna laqetu u kienet hi li waslitu quddiem bina Ġesu fis-sema u li tant qdija. Nixtieq ukoll għalhekk li nagħmlu talba biex ikun hawn aktar nies bħalu, nies volontiera li jgħinu fis-Santwarju ta' Pino. Fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna ejja wħud nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dlubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lil Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lil bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Irroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej ben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħarruf talla bin il-Missier, int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina, int li tneħħi dnubiet tad-dinja ilqa it-talb tagħna, int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina, għaliex inti waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. Ħenna lina mulej għaddejja tiegħek u kollok tieba kattar fuqna id-doni tal-grazzja tiegħek biex nitħeġġu fit-tama, fil-fidej u fl-imħabba u nisru dejjem sal-aħħar fil-ħarsien tal-kmandamenti tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. F'dak iż-żmien il-mulej der lil Abram dejn il-ballut ta' Mamri u hu kien fil-bieb tal-għarix fl-aqwa tas-sħana tal-jum. U refa' għajnejhu ħares u ra 3 irġiel weqfin qudiemu. U malli rahom mar jiġri jilqahom mill-bieb tal-għarix u nxteħet wiċċu fl-art qudiemhom. U qal: Sidi, jekk jien sibt ħnina f'għajnejk, tibqax għaddej minn quddiem il-qaddej tiegħek. Ħanġib ftit ilma u waħslu riġlejkom u strieħu taħt is-siġra sakemm inġibilkom gidma ħobs biex titrejqu. Imbagħad tibqgħu sejrin.
għax għalhekk għaddejtu għand il-għaddej tagħkom. U qalulu, tajjeb, għamel kif qed. U Abram ħaffef lejn l-għarix den Sara u qalilha, fittex lesti 3 sijan smid, għaġnu u għamlu ftajjar. U Abram mar jiġri ħdejn il-baqar u ħaoġol tari u sabiħ u taħ lil-qaddej u dan fittex il-estieħ u ħa il-baqta u l-ħalib u l-oġol li kien lesta u qedhom qudiemhom u baqa bil-wieqfa qudiemhom taħt is-siġra u huma bdew jieklu u staqsew, fejn Sara martek? U weġibhom, hemm fl-għarix u qalulu, nerġa' niġi għandek bħal dan iż-żmien sena u ara, Sara martek ikollha iben. Il-kelma tal-mulej. Ngħidu flimkien, mulej, min jammar fid-dar tiegħek? Mulej, min jammar fid-dar tiegħek? Min jgħix blaħtija u jagħmel it-tajjeb, min jgħid is-sewwa f'qalbu, min ma jqassax bil-sienu, mulej, min jammar fid-dar tiegħek. Min ma jagħmilx deni lil ġaru u ma jgħajjarx lil għajru, min ma jistmax lil bniedem ħażin, imma jweġġaħ lil dawk li jibżgħu mill-mulej. Mulej min jammar fid-dar tiegħek. Min jislef u ma jitlobx imax u ma jixxaħħamx kontra minnu blaħtija. Min jagħmel dan qatt ma jitħarrek. Mulej min jammar fid-dar tiegħek. Qari mill-littra ta' San Pawl Apostlu lil Kolossin. Ħuti, jien issa nifraħ bid-batijiet tiegħi minħabba fikom, għaliex bihom jiena ntemm f'ġismi dak li jonqos mid-batijiet ta' Kristu għal ġisem tiegħu li hu l-Knisja. Tagħha jiena sirt Ministru skont ma tani nagħmel Alla għalikom. Jiġifieri li nxandar b'mod sħiħ il-kelma ta' Alla, il-misteru li kien moħbi sa miż-żminijiet u l-ġenerazzjonijiet kollha u li issa hu marraf lill-qaddisin tiegħu. Lil dawn Alla li ried jarrafhom kemm hu kbir l-għana tal-glorja ta' dan il-misteru fost il-pagani. Kristu hu fikom, it-tama tal-glorja tagħkom. Lilu aħna nħabbru lill-bnedmin kollha u nwissu u nagħlmu lil kulħadd bl-erf kollu biex inwasslu lil kull bniedem għal perfezzjoni fi Kristu. Il-kelma tal-mulej. Inqumu bil-wieqfa. Alleluja. Alleluja. Ħenjin dawk li jisimgħu il-kelma b'qalb tajba u sinċira, jożżuha u jagħmlu l-frott billi jżommu sħiħ. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qarim l-Evanġeli skont Salluha. F'dak iż-żmien Ġesu daħal f'raħal u laqetu għandha waħda mara jisimha Marta. Din kellha oħta jisimha Marija li niżlet bil-qiegħda f'riġlejn il-mulej tisimgħu x'kien qiegħed jgħid. Iżda Marta kienet moħħha fuq il-ħafna xogħol tad-dar. Imbagħad resqet u qaltlu, mulej, m'intix tara kif oħti ħallit ix-xogħol kollu fuq biss? Mela
ejdilha taqbad tagħmel xi ħaġa miegħi. Qabis il-mulej u qalilha: Marta, Marta, inti taħseb wisq u tinkwieta fuq ħafna ħwejjeġ, imma waħda hi meħtieġa, u Marija għażlet l-aħjar sem li ma jitteħdilix. Il-kelma tal-mulej. Il-Vanġilu tal-lum eżjes ta' dan is-16 il-Ħadd ipoġġilna quddiem għajnejna id-dar ta' Marta u Marija u Lażaru, id-dar ta' Betanja. L-ewwel qabel kollox, il-kelma Betanja għaliex fl-ismijiet kull isem għandu sinifikat importanti. Betanja l-istudjuż illum il-koll jaqblu li tfisser, għax hemm żewġ spjegazzjonijiet, jew il-kelma bet tfisser dar, kif għandna pereżempju Betlehem, id-dar tal-ħobs. Betanja tfisser id-dar ta' Ananija, jew inkella id-dar tal-fqir, id-dar tal-faqar, li huwa l-isem li l-aktar l-istudjużi jaqblu fuqu. U dan narawh x'ifisser. Hija d-dar li tilqa' lil Ġesu. Forsi aħna mill-ewwel x'nisimgħu dan il-Vanġelu kważi nikkondannaw il-Marta u Marija minħabba l-kelmiet ta' Ġesu li Ġesu jgħid lil Marta: Marta, Marta, inti taħseb wisq u tinkwieta fuq ħafna ħwejjeġ. Imma Marija għażlet sem li ma jitteħdilix. Dawn iż-żewġ persuni jeżjes mhuma ħadd-tajr irridu naqduhom flimkien, il-persuna tiegħi u tiegħek. Fil-ħajja tagħna jeħtieġ nkunu tnejn, kemm Marta u Marija. Ma nistax inkun Marta biss jew Marija biss, imma rridu jnaqduhom flimkien fil-persuna tagħna. Mena, Betanja għedna tfisser id-dar fqira. Imma d-dar fqira tistana, issir dar sinjura meta tilqa lil Ġesu. F'kelma waħda, jiena u int il-kol kemm aħna foqra, il-kol kemm aħna bżonjużi, il-kol kemm aħna għandna n-nuqqasijiet tagħna, imma qalbna tista' timtela, għaliex anke l-kelma dar ma rridux norbtuha biss ma' dar tal-ġebel. Qalbi timtela meta jien nilqa lil Alla f'ħajti. Marta, Marta, inti titħabat ħafna. ċertament li Marta kif jurina Luqa was probabbli hija Marta li tistieden lil Ġesu id-dar. Hija Marta li tibda titħabat biex tilqgħu issajjar tnaddaf dak kollu li jkun hemm meta jkun ġej xi ħadd importanti f'darek. Min-naħa l-oħra Marija toqgħod bil-qiegħda tisimgħu. Għax jiswa li inti tistieden persuna d-dar, toqgħod titħabat biex issajjar u m'għandekx ċans titkellem magħha. Ġeneralment nagħmluhom it-tnejn ma' xulxejn, infatti, meta nistiednu l xi ħadd tibda minn ġurnata qabel jew tnejn tipprepara l-aħħar malajr l-affarijiet biex ħin jiġi toqgħodu flimkien u titkellmu. U dan huwa ta' eżempju għalina għal ħajja spiritwali tagħna. Il-problema qiegħda ma jistax ikun li jien nintefa' xogħol biss.
Hawnhekk importanti jeżis nifhmu li Ġesu hawnhekk mhux jitkellem minn għażla bejn tajjeb u ħażin. Ix-xogħol ta' Marta huwa importanti u dak li għamlet Marija huwa importanti. It-tnejn huma affarijiet importanti, imma hemm wieħed aktar importanti mill-ieħor. U allura rridu noqogħdu attenti biex aħna fil-ħajja tagħna insibu bilanċ bejn dawn iż-żewġ ħwejjeġ. It-taħbit tal-ħajja ta' kuljum u il-momenti fejn jien naraf nieqaf u ngħid imma issa irrid noqgħod bil-qiegħda, inħalli t-tindif, inħalli t-tisjir, inħalli t-televiżjoni u niftaħ ftit qalbi għal Alla f'ħajti. U bekk dik id-dar fqira issir dar sinjura għaliex tilqa' lil Alla fil-ħajja tiegħek. Jien ma naħsibx li ġiet kombinazzjoni li llum qegħdin nagħmlu wkoll din il-qudiesa b'suffraġġju ta' Edward De Pasquale. Jiena nara f'dan Edward volontier kbir ta' dan is-santwarju għal aktar minn 40 sena. X'in qadna nikkalkulaw serva s-santwarju taħt tlet retturi. Sa sena ilu, anke meta fiżikament ma kienx jista' jiġi f'dan is-santwarju, kont nieħodlu x-xogħol id-dar u joqgħod jagħmlu mid-dar, imbagħad iċempilli u jgħidli lesti. Kemm envelopes ta' petitions irranġa biex intom ġejtu hawn u stajtu timlew. Dak kien l-aħħar xogħol li kien baqa' seta' jagħmel fiżikament. Kienu lil fuq minn 35 sena ilu, madwar 32 sena ilu, kien l-ewwel tekniku li kull nhar ta' ħadd minn dan is-santwarju bdiet tixxandar il-qudiesa fuq ir-radio. Dak iż-żmien Radio Calypso fil-qudiesa kull nhar ta' ħadd tas-6:15 ta' filgħodu. Kemm morda semewha. Ħadem ħafna Edward. Nista' ngħid li Edward kien volontier Marta u Marija li ġabar fih dawn iż-żewġ karizmi ta' Marta u Marija. Serva bimħabba lill-familja tiegħu u għamel it-tieni dar tiegħu is-santwarju ta' Pino. Ma ninsa qatt meta kien jiġi jiġifieri 30 sena ilu biex ixandar il-qudiesa fuq ir-radio, kien jiftaħ is-santwarju fil-5 ta' filgħodu. Jirranġa kollox, tiġi u ssib kollox lest, kollox preparat, kollox nadif. Għax Alla hekk jistħaqlu, għax il-Madonna hekk jistħolqala. Jaħtieġ li aħna nuru li mħabbitna billi lil Marija inservuha, naqduha. U għamel minn ħajtu servizz ta' qadi lil Alla fil-Knisja. Kemm hu ta' eżempju sabiħ għalina. U ma ninsa qatt konna nitku kien għax kont niċċajta miegħu ngħidlu it-salza lesta llum għaliex. Għax kull nhar ta' ħadd filgħodu kmieni fil-5:30 x'in jiġi jiftaħ jgħidli it-salza lesta għax illum il-ħadd, illum irrid insajjar jien lill-familja. Affarijiet żgħar imma jfissru ħafna. Affarijiet żgħar imma juru d-dedikazzjoni l-imħabba tal-persuna. Kien preċiż f'xogħlu u qatt ma ħa ċenteżmu. Kont nistħi x'in kont immur biex nagħtih rigal x'kejken fil-miliet jew flejt il-figolla jew xi ħaġa tal-miliet. Kien jgħidli ma tafx li jien dak li qed nagħmel ma rridx ħlas tiegħu u jien kont ngħidlu mela jien nista' nħallslek b'figolla ta' ftit euro. Imma jiena ċert li llum il-Madonna tagħtu il-ħlas mistħoq. U dan qed nagħmlu mhux biex jinfaħru, imma biex aħna nieħdu eżempju minn dawn in-nies. Is-Santwarju ta' Pino għandu ħabsa bżonn ta' volontiera. Il-nisajf sħiħ ngħid il xi persuni mod speċjali pensjonanti. Jekk għandek xi sagħtejn free, ejja anke toqgħod mal-bieb
biex nżommu id-dekor fis-santwarju tejn il-viżitaturi ipoġġu l-biċċa ħalli nżommu d-dekor fl-ilbies. Ma sibt il-ħadd. Persuna waħda għandi li tiġi nhar terba'. Affarijiet żgħar, imma affarijiet li juru d-dedikazzjoni. Ejjew nitolbu hekk il-mulej li l-ewwel qabel kollox aħna fil-faqar tagħna narfu nilqgħuh. U mid-dar tagħna jew aħjar mill-persuna tiegħi nibdilha f'dar tal-faqar, dar li tilqa lill-oħrajn u tilqa lil Ġesu meta aħna nilqgħu lill-oħrajn. U fl-istess ħin jagħtina l-kuraġġ il-mulej li nażlu l-aħjar sem. Jagħtina l-kuraġġ li nażlu dawk il-mumenti fejn aħna nisimgħu lill-mulej Ġesu. Dak li fl-aħħar mill-aħħar għamiltu intom il-lejla. Ma jien nixtieq insaffu din l-għażla, il-fatt li intom ġejtu hawnhekk il-Knisja għamiltu għażla. Ma jien nista' nistaqsik l-għażla inti li tiġi l-Knisja għax ma bqajtx il-festa, għax ma bqajtx il-baħar, għax ma bqajtx id-dar forsi bil-fantati fuqek bl-air condition u ġejtaw fi sħana, għax ma bqajtx id-dar. Jalla li din ix-xewqa tagħna, din id-deċiżjoni tagħna li niġi hawn il-Knisja ma tkunx imbuttata għax jien ma rridx nagħmel id-dnub jew għax jien obbligat li mmur il-Knisja. Jalla din ix-xewqa tagħna tkun iżjed profonda u sabiħa. Immur għax jien mistieden minn Alla u jien qed nilqa' din l-istedina tiegħu biex niltaqa' miegħu. Edward dan li jgħallimna. Ejjew nitolbu l-mulej din il-grazzja. Li jagħtina li fil-ħajja tagħna jkollna l-kuraġġ fejn jien ngħid imma l-mulej tajtu dak li jusemu. Il-mulej qed nagħtih ċans biex ikellimni jew jien qed insib ħin fejn nitkellem miegħu. Ejjew nitolbuh il-mulej biex verament ikabbar fina din ir-relazzjoni, mhux tant relazzjoni ta' wieħed kbir u wieħed xkejken, imma relazzjoni ta' imħabba vera, ta' tnejn li jfittxu l-xulxin, ta' tnejn li jinħabbu, ta' tnejn li jservu u jaqdu lil xulxin mhux għax iħossuhom obbligati, imma li xija l-imħabba li timbuttak biex tagħmel dan, kif għamlet Marta u Marija. Jeħuti Eżies nistqarru il-fidi tagħna. Jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox, li ħala s-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel kull żmien. Alla min Alla, dawl min dawl, Alla veru min Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u għal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħarina, bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn imwiet skont il-kotba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-salta tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja, li ġej mill-missier u mill-liben, li jum imweġġaħ flimkien mal-missier u mal-liben, u li tkellem fihom il-profeti fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika, nistqar ma' modija waħda l-maħfra tad-dnubiet, nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Nixtieq infakkarkom li l-ġbejr li qed isir f'dan il-weekend qegħdin nagħmluh biex bil-mod il-mod nkunu nistgħu nibdew inħallsu l-ispejjeż għad-dar tal-irtiri li s-santwarju hija teħejji għalina l-kol. Ħuti Eżies nerfgħu it-talb tagħna lejn il-missier li fi Kristu jilqana għandu
nitolbuh u ngħidulu żommna fis-servizz għad-dejs tiegħek mulej. Żommna fis-servizz għad-dejs tiegħek mulej. Għall-Knisja sabiex tkun dejjem komunità li tilqa l-ewwel qabel kollox lil midneb u li twassallu il-maħfra tiegħek nitolbu. Żommna fis-servizz għad-dejs tiegħek mulej. Għall-gvernijiet biex iħarsu d-drittijiet ta' kull l-aktar ta' dawk li m'għandhomx min jaqbes għalihom nitolbu. Għalina l-koll biex fil-waqt li naqdu lil Kristu fħutna bħal għamlet Marta ma ninsewx ukoll niddedikaw ħin għas-smieħ tal-kelma tiegħu kif għamlet Marija nitolbu. Jitolbuk mulej għal-ħutna l-morda u għal dawk kollha li jduru bihom sabiex iħossu l-preżenza tiegħek u qalbhom tfur bil-paċi tiegħek nitolbu. Jitolbuk mulej li tilqa fil-ħdanek il-qaddej tiegħek li għal tant snejn serva u qiegħda f'dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu Edward de Pasquale. Għatih il-premju mistħoq u daħlu fil-għena ta' dejjem nitolbu. Missier ħatin għatina qalb umli u tajba biex nisimgħu il-kelma ta' ibnek u narfu naqduh f'ħutna li huma fil-bżonn bi Kristu Siedna. Jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla, inġbart u temmejt is-sagrifiċċji kollha tal-Patt il-qadim f'sagrifiċċju wieħed u perfett tal-Patt il-ġdid. Ilqa' dan is-sagrifiċċju li sejrin joffrulek il-qaddejja tiegħek u qazzu kif qaddist dak ta' Abel biex l-offerta li fġieħ il-kobor tiegħek saritlek minn kull wieħed u waħda minna tkun tiswa għas-salvazzjoni ta' kulħadd bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom nerfgħu qlubna il fuq niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għaliex int fil-ħnina tiegħek hekk ħabbejt id-dinja li battilna lill-ibnek il-waħdini biex jifdina. Rittu jsir bniedem bħalna f'kollox minn barra jdnub biex hekk tħobb fina dak li ħabbejt fih. Bl-ubbidjenza tiegħu ksibna mill-ġdid id-doni li konna tlifna bid-diżubbidjenza tagħna. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġli u l-qaddisin kollha tiegħek infaħruk u b'ferħ kbir intennulek. Għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla terżext ismawit l-art mimlija bil-glorija tiegħek. U sanna fl-ola tas-smewiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej. U sanna fil-oli tas-smewiet. Għaddejs tas-sewient mulej inti lajn ta' kull qdusija. Għaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek
biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedina Ġesu Kristu. Li meta kien sejnata biex mirraj ħibati ħal ħobs, radd il-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal kalċej reġarad il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem. Id-dem li jxirrita għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru l-mew tijek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tijek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalek aħna unamlu dan, tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofru lek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u inroddu lek ħajra li xoġbok til-qana għawn qudiemek biex naqdu. Mitċo kontana nitolbu l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxelda mad-dinja kollha u wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqoftan Antonju, mal-Iswiet kollha u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futina li laqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom qudiemek fid-dawl tas-sebt. Ħenna lina l-koll nitolbu, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazzom Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamili magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien għall-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ma nafx indbaħtux li fit-talba tal-missierna aħna wkoll nistiednu lil Ġesu jiġi għandna. Meta aħna ngħidulu ħadd tiġi saltnatek. Is-saltna ta' Alla mija xejn għajr il-preżenza tiegħu fil-ħajja tagħna. Ejjew ngħiduha b'dan is-sens ta' stedina u ta' qalb li lesta li tilqa' il-preżenza ta' Alla f'ħajjita. U għalhekk ngħidu flimkien: Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum. Aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrid iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħariex lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u laqda li jint trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja minna.
danu il-ħaruf ta' Alla. Danu li jneħħi d-dunubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-mulej. Mulej, solix. Qalbina ta' xewqa. Ġesu tiegħi, jiena nemmen fik li tassew tinsab fis-Santissimu Sagrament tal-altar. Inħobbok fuq kollox u nixtieqek fir-ruħ tiegħi. La darba issa ma nistax nilqek f'qalbi sagramentalment ejja l-inqas spiritwalment. Jiena nagħlqek daqs li kieku ġejt ġewwa fija. La tħallaqat li jiena ninferet minnek. Clear
Ejja l-addumx mulej din qalbna ntuk. Ejja l-addumx idħol fid-djar tagħna. Atina l-qawwa li naqduk u nservuk bimħabba. Atina l-qawwa u l-kuraġġ li narfuk f'ħotna li huma fil-bżonn. Atina l-kuraġġ li nażlu ħin biex niddedikawh għas-smieħ tal-kelma tiegħek. Nitolbu. Iqaf bit-tieba mal-poplu tiegħek mulej biex kif għarraftu il-mistieri tas-sema hekk ukoll tbedu mill-modi tiegħu u tagħtih ħajja ġdida bi Kristu Siedna. Nagħmlilkom xi avviżi jew qabel kollox nixtieq nagħmel rakkomandazzjoni żgħira. Ma ninsewx li l-Covid għadha magħna. Għal grazzja tal-Alla qegħdin naqdnu ir-ritmu tas-soltu, però ma nabbużawx. Jiena nirrakkomandalkom li meta tiġu hawnhekk il-Knisja possibilment nilbsu il-maskra. Hija rakkomandazzjoni, mhijiex obbligu. Ma jiena naħseb li anke b'rispett lejn ċertu persuni anke vulnerabbli li jkunu fostna. Tkun xi ħaġa sabiħa kieku aħna ngħinu u nipproteġu il-xulxin. Għall-inqas x'in nidħlu fil-Knisja. Imbagħad propju dalgħodu ċempluli mill-Isptar Mater Dei fejn talbuna biex inħeġġukom biex għada minnu possibbli minnu f'saħħtu imur jagħti id-dem. Kif tafu matul din il-ġimgħa ġraw diversi inċidenti gravi u għalhekk ir-riserva tad-dem naqset ħafna. Hemm bżonn kbir tad-dem. Qed jittamaw li f'dan il-weekend ħafna minna imorru min jista' imur jagħti id-dem. Dan tistgħu tagħmlu għada bejn it-8 ta' filgħodu u s-sija ta' wara nofsinhar fil-berġa tax-Xewkija. Sintendi tinsewx tieħdu magħkom il-karta tal-identità. Barra minn hekk f'dawn l-aħħar jiem ukoll is-santwarju għadu kemm stampa 175 inċiżjoni tal-Kappella tal-Madonna ta' Pino bil-kwadru tagħha. Dawk li huma interessati li jistgħu jakkwistaw waħda jistgħu jaraw din l-inċiżjoni fis-sagristija. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Jew ngħidu flimkien dawn it-tliet avamarijiet lill-Verġni Mqazza Marija min daqsa laqa u serva lill-mulej Ġesu. U għalhekk ejjew nitolbuha biex tenna ħalli aħna wkoll inkunu nies li nilqgħu u naqdu lill-mulej bil-ħajja tagħna. U għalhekk ejjew ngħidu flimkien: Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.